minn tofi ġilura Malta. Meta ġilura kien spiega bil-mod tiegħu kif għaliex ma kienx qabel mal-leader. Beda sensiela ta' meetings li fihom beda jattakka lil-boffa anki bl-iktar mod baxx. Jibdew jinġablu l-firem biex tissejjaħ konferenza ġenerali tal-Partit Laborista. Sar attentat biex l-affajt jikkalmaw, infatti sar vot biex tiġi posposta konferenza għalli kunu jistaw jikomplu diskussjoni interni fil-partit. Għaxa interessanti għadak il-vot spiċċa indaqs, jekk mis-sej zbal 160 kontra 160. Ajjeb, u ċ-ċermen ta' konferenza rifjuta li jitfa' il-casting vote tiegħu. X'għalinthom kollha votajtu b'mod anonimu u jien kulħadd ikun jaf kif ivvutajt jien u rifjuta. Però l-fatt li spiċċaw ras imbraż kien jidher diġà kemm kien għamel headway minn tof. U meta reġa' tpoġġa l-vot, issa l-vot kien li l-konferenza tkompli. Waqt ma' ġurnata da għad-darba ta' wara konferenza tkompli. Tresqet mozzjoni li kienet ringrazzja lil Paolo Boffa għal da kollu kien għamel partit u l-pajjiż, però l-mozzjoni kienet tajt li ma kien fil-mument delikat li kien għaddej minnu l-pajjiż ma kellux il-kwalitajiet ta' tmexxija li kienu meħtieġa. Dik għaddiet u mbagħad il-mozzjoni ruħha kien imiss min se jkun il-mexxija l-ġdid. U tresqet mozzjoni li l-mexxija l-ġdid għandu jkun Dominku minn Tof, saret votazzjoni dwar dik li għaddiet maġġoranza komda u minn Tof sar il-mexxej ġdid tal-Partit Laborista b'mod korrett u legali. Bil-ħatra ta' minn Tof mexxej il-Partit Laborista jinqasam f'żewġ partiti. Qabel kien Partit Laborista, minn Tof għamlu kien sar il-leader tal-Malta Labour Party fin-19. 49. U Boffa kien għamel parti tal-ieħ. Boffa kien għamel Malta Workers Party. Boffa jibqa' Prim Ministru iżda jitlef 6 deputati li jmorru ma' Minn Tof. Sar Boffa stajt neħħieħ minn mexxej tal-partit, però ma stajx neħħieħ minn Prim Ministru. Ma' Boffa baqa' Prim Ministru. Differenza li issa kien Prim Ministru ta' gvern ta' minoranza. Il-qasma tal-Partit Laborista twassal għal perjodu kbir ta' instabilità politika. L-gvern li badajt la ma kellu s-saxħa, ma kellu xieċ. Saret elezzjoni fil 1950, saret elezzjoni fil 1951, saret elezzjoni fil 1953, unba saret elezzjoni oħra fil 55. Bejn 1950 u 1955 kien hemm erba' elezzjonijiet. Fl-elezzjoni tal-1950, iż-żewġ partiti Laboristi iġibu 11 siġġu kull wieħed. In-Nazzjonalisti mmexxija minn Erik Mizzi jiksbu 12. Nerik Mizzi jifforma gvern ta' minoranza u jisir Prim Ministru. Iżda wara biss 3 xhur, Nerik Mizzi jmut. Kien kap tal-Oppożizzjoni Minn Tof u kien għamel l-aħjar diskors ifaħħar l-Nerik Mizzi li kien l-avversarju prinċipali tiegħu dak iż-żmien u l-iktar li faħħlu mhux għat-twemmin tiegħu, laqas għall-politika tiegħu, imma x'kien bniedem li baqa' fidil għall-ideali tiegħu sal-aħħar. Mexxija tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż tad dividend George Borch Oliver. Iżda l-gvern ma jdumx ma jerġa' jaqa'. Wara 8 xhur issir elezzjoni oħra. U għal darba oħra l-ebda partit ma jikseb maġġoranza. Il-Malta Workers Party ta' Boffa u l-Partit Nazzjonalista jiffurmaw gvern ta' koalizzjoni. Iżda lanqas dan il-gvern ma jsaddad fit-tul. F'Diċembru tal-1953 issir elezzjoni oħra. U għal darba oħra jkollha ssir koalizzjoni bejn Boffa u Borch Oliver. Iżda minn din l-elezzjoni oħroġ ċar li l-partit ta' Minn Tof qed jissaħħaħ sewwa. Il-gap bejn żewġ partiti Laboristi kompla twessa. Tantu hekk, l-elezzjoni tal-1953 waqt li l-Partit Nazzjonalista telaq 18-il siġġu, il-Malta Labour Party telaq 19-il siġġu. U il-Malta Workers Party ta' Boffa minn 7 niżla 3 siġijiet. Saret koalizzjoni oħra bejn Nazzjonalisti u l-Boffisti u dak il-gvern saddat sa'
Novembru ta' 1954, meta mbagħad ġi sfiduċjat u seħet elezzjoni għal Marzu tal-1955. Għal partit ta' Boffa, l-elezzjoni tal-1953 kellha tkun l-aħħar waħda. Il-Malta Workers Party jisfaxxa. Mbagħad inħossin li ma ġiġi trattat tajjeb qas fl-aħħar żminijiet tiegħu. Biex intqalu ħafna stejjer li kienu gideb fuq stejjer personali. Barra minn hekk ħajruh biex japplika biex jerġa' jidħol l-umiljazzjonijiet kollha ħadu. Ma nħoss li kien jistoqlu. Tasal l-elezzjoni tal-1955. Il-Malta Labour Party ta' Mintoff jikkontesta taħt l-għajta tal-Integration, l-għaqda ta' Malta mar-Renju Unit. Mintoff riet illi ċittadini Maltin. Maltin ikollhom l-istess dettijiet li kellhom l-Ingliżi. Dik kienet l-idea. Mintoff kien jemmen fija? Naħseb hija f'dan l-istadju kien jemmen fija. Issa, ħallina nagħmluha ċara. Il-manifest elettorali kien jgħid li l-Partit Laburista kellu żewġ għażliet, jew il-pajjiż kellu żewġ għażliet quddiem. Jew l-integration, integrazzjoni soċjali ekonomika u politika mal-Ingilterra, jew ikella self-determination, kelma oħra pulita l-indipendenza. Però l-istess manifest tal-Labour Party kien jgħid li minn daw it-tnejn l-għażla l-iktar għall-qalb u qed nikkota għall-qalb il-Partit Laburista kienet l-integration. Il-Partit ta' Mintoff jirbaħ din l-elezzjoni. Iżda l-Knisja Maltija toħroġ kontra l-integration. Il-Knisja kienet qalet, dik il-ħabta kien l-Arċis of Gonzi, illi bl-integration u mingħajrhom il-flus xorta jiġu. L-Knisja ma rridx l-integration, il-Knisja kienet kontra l-integration u kienet kontra l-indipendenza għall-istess raġunijiet familja naf. Għaliex? Għax kienet se titlef kull protezzjoni li se tajkollha mingħand il-Gvern Ingliż taħt iż-żewġ sistemi. Għax kien ikun gvern Malti biss li jkun responsabbli għall-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-affarijiet lokali. Kien hemm ħafna opinjonijiet għax issa se jidħol id-divorzju u issa il-gvern Ingliż l-Ingilterra hija pajjiż x'jismu hawn mhux nisrani, tifhem, pajjiż protestant u f'Malta se jidħlu l-liġijiet protestanti u għalhekk il-Knisja mhux se jibqa' l-istess forza u l-istess privileġġi li kellha. Din ma kienx l-ewwel darba li l-Arċisqof Gonzi ħareġ kontra Mintoff? Gonzi kien jibża li Mintoff ikun Prim Ministru. Kmieni sa 1950 stess insibuh fil-Colonial Office qed jgħid il-Colonial Secretary ta' dak iż-żmien li jippreferixxi li Malta tkun immexxija direttament minn Londra milli jkollok gvern Malti ma jmux Mintoff ikun Prim Ministru. Hija ukoll pożizzjoni politika li għalija hija inaċċettabbli. Il-kwistjonijiet ta' Mintoff mal-Knisja kellhom jilħqu l-quċċata tagħhom fis-snin 60, is-snin tal-interdett u ta' dnub il-mejjet. Dalwaqt, se naraw x'għamel il-Partit Mintoff meta rebaħ l-elezzjoni tal-1971. Wara 10 snin fl-oppożizzjoni u wara l-iffirmar tal-paċi mal-Knisja. Dalwaqt, se nisiru nafu x'mar jagħmel il-Partit Mintoff il-Kummissjoni Elettorali fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Jekk vera li jikkontesta. Mali ma partit kien se joħroġ il-Partit.